Hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea taġixxi u taġixxi malajr. Dan fid-dawl ta' traġedji umani li seħħew fil-Mediterran fl-aħħar jiem, kif ukoll fid-dawl ta' żieda bla preċedent fin-numru ta' immigranti irregolari li daħlu fil-pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Unjoni Ewropea. Għal dan il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli waqt laqgħa lill-Kumitat responsabbli mill-immigrazzjoni kellu ma' Mattias Rute, Direttur Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea responsabbli mill-intern. Matul din il-laqgħa Dalli saħqet li fil-waqt li l-proġetti pilota li ġew identifikati huma pass pożittiv li se jgħinu fl-analiżi tas-sitwazzjoni, hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea tara li dawn ikunu segwiti b'inizjattivi konkreti u immedjati. Miriam Dalli referit ukoll għal proġett pilota intitolat Supported Processing ta' applikazzjonijiet ta' ażil, filwaqt li sostniet li din hija inizjattiva pożittiva hija enfasizzat il-bżonn li nħarsu f'aktar dettal lejn il-proċessar konġunt ta' dawn applikazzjonijiet. Preferenza l-Kummissjoni Ewropea l-Aġenziji diversi tal-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri Dalli fissret kif jekk kulħadd jaqgħad ir-riżorsi tiegħu flimkien l-Unjoni Ewropea tkun tista' verament tagħmel id-differenza.